e zanzara. Zina e la zanzara. Zina tomur fuq il-fjuri. Darba waqt li kienet għaddejja Zina ra fjura veru sabiħa. Zina saqsitx mill-lomba. Din xi fjura hi? Din qatt ma rajna bħala f'pajjiżi oħra. Eh, qaltilha omma, din isima widnet il-baħar. Din fjura tikber f'Malta biss. Kemm għandha sok twil? Qalet Zina. Din tikber fuq l-irdun u l-kulur tagħha huwa viola. Qalet omma. Ta' min jgħid ukoll li din hija l-pjanta nazzjonali ta' Malta. Komplittart om Zina. Minn dakinhar Zina baqgħet mu kuljum fuq din il-fjura.